Wara illi il-Ministru Chris Bonnet għall poplu fil-Parlament li ju mux mekkanik issa l istess Ministru Spiċaj wissi li l-UHM Voice of the Workers. Nam rabta ma laħar allegazzjoniet li ħarġu fil-konfront tal-Malta Public Transport wara illi aktar kmini dan iċxar. Infetaħ protest ġudizzjarju mill avukati ġejsan għad u Chris Buzzietta fejn supervisor tal-kumpanija saħa illi ġimeddet għax marieċjati barka l-karotza tal-linja minnħabba l-iskontu ma kien iċtajba الها تي اللي ادا اليو اي جيم -UHM صاح اد اللي داك اللي اتينات من دان الهاديم -UHM اتيا بالو وسيم اللي تداك اللي وصلان دون فلو الجماعة السنة تانت اللي لونين ال كنت هابلت شي دراي تيفي في فران. على ستانت نيوز ساسا لل بونيت يكن شاف بالرابورت اللي صاروا في البتوطا السنه لليو يو إم جيم وسوسكوينتامينت للمولتا بابليك ترانسبورت اللي لين بالبروتيست جودتيسياريو بالمنسترو يوسي للميديا u l sabiex jaraw illi l-informazzjoni tkun veritiera. Noqdu attenti għax kull darba illi qed noħorġu daw l-istejjer daw l allegazzjoniet mhux waħda ta' waħda wara l-oħra. Jekk ma jkunx hemm xi forma ta' verità fihom, qegħdin twaġġaw lin-nies. rapport li daħal l-UHM fi frar. Il-invit qed nagħmlu l-UHM ukoll mhux lill-medja biss. Dwar il-rapporti li daħlu l-UHM staqsejna l-General Manager tal-Kumpanija Konrad Pule fejn minna ħati li l li kienu ġo iċċarati ma l-UHM wara li daħli l-om rapport fuq kaswihet ta' karozza tal-linja. Ill il illi il-priorita hija dejjem il pubbliku u l-impiegati u li kull dubju għandu jieġi iċċarat. Mem lebda em, uh problema ta' sigurta fil-karotzi ta' għana. Għasjena dikja xaġa importanti għufna. U l-appell ta' kien li jekkem bżon e fuq ta' fil-det Let news ba' jinsisti ma' l-ministru bonit b'domanda sempliċi jekk fi frar fil-wakti li l-publiku ma' kellu ebda idea b'dawn un il-rapporti u allegazzjoni jidwar il-karotzi ta' l-linja u kienx konxju ta' dak il-li dan il-multa public transport u direttivi tal u Fi kont taf bi jom l laffari dik li għetnistaqsik ġifiri minxarri ma maħarċ il-proġess Inti kont taf li kunja ma l-legazzjoniet ismani, transport malta, nistana. Direttivi da, muġa l-legazzjoniet. li direttivi fuq l kienu. Fil-protest ġudizzjarju ġo prezentati WhatsApp chats fejn intqal minn uffiċjali u li l-ħaddiema li jek xaħat t fuq tal-linja, don't worry. Prabta bada unni chats ġi għallegat illi nġabru xie mobiles tal-ħaddiema u tpartu ma uħrajn. ħaġa illi Konret Pule ma ċaħġ u għazil illi ma jikkumentax dwarha. Kienem xieġbir ta' mobiles, s Femma ħna allegazzjonijiet li jisiru in the public domain ma' fuqom, l-proċestana u għat-trasparenti, aħna djem konna ċari fuq sigurta ta' nistana jina n assoluta fit-team kollu tijaj. U għaspiega il-li fil-jiem il il-multa public transport setib għaddeja bid-diskussjoniet mal l-UHM pal-madeja għamlet.